Il-periddom minn tof twilet f-bormla fil-6 ta' wissu ta' 1916, iben Konċetta u Winsu, ta' 23 sena nħatar segretarju ġenerali tal-Partit Laburista, ta' 33 sena sar mexxej tal-Partit Laburista, kariga li jokkupa mill-1949 sal-1984. Ta' 39 sena kien elett tal-ewwel darba bħala Prim Ministru ta' Malta, kariga li jokkupa l-16 sena sħaħ fis-snin 50, is-snin 70 u 80. Ikkontesta 13 l-elezzjoni ġenerali fuq medda ta' 50 sena u kien elett dejjem. Kemm b'dan mexxej Laburista kien l-aktar kandidat li kien jikseb voti f'kull elezzjoni, anke fis-snin 60 meta vvota l-Partit Laburista kien ifisser dnub mejjed. Sa mill-ewwel kitbietu diskorsi tiegħu minn tof wara bl-aktar moċċar dak li kien jemmen fih u dak li rid iwettaq. Wieħda minn akbar servizzi li qed jagħmel il-moviment tagħna ġewwa Malta huwa li neħħi l-anqbuż u ż-żammier tal-antik. Isem minn tof jibqa' sinonimu mar-rieda kbira tiegħu lill-Maltin ikunu huma stess li jmexxu lilhom infushom. Aħna skop wieħda. F'ħaġa waħda li ma nħobbex. Li l-poplu Malti jiddeċidi huwa t-tekkidju. Minn tof ħadem biex tispiċċa darba l-dejjem id-dipendenza ta' pajjiżna l-lejxin tiegħu fuq il-preżenza tal-bażijiet militari fosta. Emmen li bil-kuntrarju pajjiżna se ta' jimxi ħafna aktar il-qudiem b'ħidma favur il-paċi li magħha kienet tiġi bix-xogħol għal Maltin fil-kumpaniji, fil-fabriki u fil-lukandi. Dan kollu wettqu fil-prattika fis-snin 70 meta pajjiżna għadda minn tibdil kostituzzjonali, soċjali u ekonomiku li qatt qabel ma kien għadda minnu. Sadan it-tant fl-okkazzjoni ta' l-qsnin u fost dawk li marru jżuruh kien hemm il-mexxej Laburista Joseph Muscat li l-ġimgħa żaru fir-residenza tiegħu f'ħaltarxin.